Bejn Diċembru tal-2013 u Jannar li għadda żdiedu bi kważi 4,000 ruħ il-ħaddiema li jaħdmu full-time f'Għawdex. Dan ħareġ minn tweġiba parlamentari li ta' it-Tlieta filgħaxija l-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol Clyde Caruana fejn preżentat tabella bit-total ta' nies li jaħdmu fis-settur pubbliku, fis-settur privat jew għal rashom f'Għawdex. Fil-waqt f'Diċembru ta' 7 snin ilu kien hawn 9,526 ruħ li jaħdmu full-time f'Għawdex. F'Jannar li għadda dan in-numru tela għal tlettax-il 470 ruħ. L-ammont ta' nies li jaħdmu full-time u part-time f'Għawdex kien ilaħħaq il-15,955 ruħ f'Jannar li għadda. In-numru ta' dawk li jaħdmu full-time u part-time fit-tmiem l-2013 kien ta' 11,504. Mitweġiba mogħtija fil-Parlament ġie nnotat ukoll li kien hemm żieda fin-numru ta' nisa jaħdmu full-time f'Għawdex. Filwaqt li f'Diċembru ta' 7 snin ilu kien hemm 3,211 mara taħdem full-time f'Għawdex, f'Jannar dan in-numru tela' għal 5,041.